Is-sabajn parteċipanta tal-programm lead bdew bit-taħriġ tagħhom sabiex jiġu preparati għall-ħajja politika. Fl-ewwel sezzjoni tal-programm indirizza lill-parteċipanti il-Prim Ministru Mexxej Laburista Joseph Muscat. Il-Prim Ministru spjega kif l-idea prinċipali tal-lead kien li wieħed jiftaħ il-bibien biex persuni li s'issa żammew paslura ikollhom opportunità fil-politika. Sodisfatt li ħafna mill-parteċipanti huma wiġdid għall-Partit Laburista, il-Prim Ministru tkellem dwar l-impenn tiegħu biex il-Gvern wettaq il-mandat elettorali li jintroduċi miżuri pożittivi biex aktar nisa jkunu eletti fil-Parlament. Konxu li hemm nies fis-soċjetà Maltija li ma jaqblux ma' dawn il-bidliet, bil-parteċipanti tal-programm li tqudiemu, il-Prim Ministru għalilhom dan il-messaġġ. Ħadkunu fost l-ewwel nisa li ħadkunu qegħdin titħlu f'sistema tal-positive, mux ħanejda discrimination d-dajjaqni ħafna, imma tal-positive measures, permezz tal-kwoti. Jiġri ħajkun hemm minnkom illi ħajspiċċaw fil-Parlament din il-miżura, ħadd laqtu kritika għax ħadkunu qed tispiċċaw fil-Parlament b'din il-miżura. Imma il-performance tagħkom allura u tagħna ħad tkun ferm iktar kruċjali. Intom se tkunu l-pjonieri ta' dawn il-bidliet, qal il-Prim Ministru l-parteċipanti. Li nikkonvinċu why this is the best way forward. U il-programm jismu lead, imma verament naħseb li intom ħad tkunu trailblazers għal-futur f'dan il-pajis u futur mhux ta' 10 snin oħra fl-immedjat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu wkoll kliem ta' kuraġġ għall-parteċipanti u qal li flimkien mal-kumplament tal-Partit Laburista se jkun qed jagħti l-appoġġ neċessarju lill-parteċipanti tal-lead.